Il-membri tal-kabinet ta' Robert Abela jibqgħu ma jwiġbux id-domandi ta' Net News dwar kemm qed jonfqu f'riklamar għalihom stess bħala ministri. Konferma ċara ta' kemm qed toħloq skumdità l-aħħar storja marbuta mal-Ministru Carmelo Abela. L-erba' filgħodu staqsejna din il-mistoqsija lill-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriżi u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli. Iżda minflok ma tatna risposta hija pruvat iddawwar il-kliem u tweġibna dwar ir-raġuni għaliex isir ir-reklamar. Dwar ir-reklamar li jaqa' taħt il-Ministeru tiegħi naċċertak li kwalunkwe reklamar li isir biex jandi informazzjoni lil pubbliku u biex jinformhom ukoll dwar kemm li tonfu imma m'intix tgħidi kemm tonfu. Qed intik ir-raġuni għalfejn wieħed jagħmel ir-reklamar. Però ma staqsejtek raġuni, staqsejtek għal ammont jiena. Qed intik ir-raġuni għalfejn nagħmlu r-reklamar. Waqt li Net News prova jkompli jistaqsi għal tweġiba ċara mill-Ministru Mirjam Dalli ma tħallejniex inkomplu nistaqsu. Aktar kmieni staqsejnija wkoll jekk għandix fiduċja fil-Kummissarju tal-Standards George Hisler illi ċanfar l-infiq ta' eluf ta' euro f'reklamar minn Carmelo Abela. Gvern Laburista jemmen fil-Kummissarju tal-Standards tant li jagħmilha bl-aktar mod ċar li kull rapport tal-Kummissarju tal-Standards ikun qiegħed jiġi imħares u nirrispettaw kwalunkwe deċiżjoni tal-Kummissarju tal-Standards. Tweġiba li tikkuntrasta mal-attakk li fetaħ il-wib tagħha Glenn Bedingfield fuq il-Kummissarju tal-Standards. Hisler tal-Standards jidher zbilanċjat u jidher zbilanċjat għall-aħħar u dan l-istorbju kollu fuq ir-reklamar tal-Gvern u l-Ministeri. Daw xi standards huma? Xerona De Bono, Net News.